15 kap ta' stat u ta' gvern fosthom il-Prim Ministru Robert Abela ltaqgħu f'Ruma għall-Ukraine Recovery Conference biex jitħattu dwar kif l-Ukrajna se terġa' tkun fuq saqajja mill-gwerra mar-Russja. Fl-indirizz tiegħu fiċ-ċentru tal-konvenzjonijiet La Nuvola, il-Prim Ministru Abela qal li r-reżiljenza straordinarja, l-kuraġġ u d-determinazzjoni tal-Gvern u l-poplu Ukren huma ispirazzjoni biex tinkiseb il-paċi u biex l-Ukrajna tieħu r-ruħ minn dik li sejjaħ invażjoni inġusta. Dr. Abela tenna s-solidarjetà sħiħa ta' Malta mal-Ukrajna. Għalli Malta jikburija li kontribwit b'mod umanitarju kif ukoll għas-sigurtà tal-enerġija u rikostruzzjoni tal-Ukrajna. Dr. Abela stqar li Malta sa tibqa' tappoġġja l-irkupru Ukren kemm hemm bżonn, għalli fil-qalba tal-irkupru Ukren għandhom ikunu inklużi l-aktar persuni vulnerabbli, b'mod speċjali tfal. By taking a comprehensive approach, addressing human needs, economic renewal and rebuilding at the regional and local level, we can secure Ukraine's European future and build a recovery that is lasting, inclusive and just. Ma' TVM News il-Prim Ministru Abela qal li Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u fiċ-Chairpersonship tal-OSCE kienet kontributur ewlieni fil-front diplomatiku u kellu kliem ta' tefħir ukoll għal fatt li taħt il-Presidenza Maltija tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa għad kif twaqqaf it-Tribunal Speċjali kontra r-reati ta' aggressjoni fil-konfront tal-Ukrajna. Messaġġ importanti ħafna hemmhekk għaliex qed jibgħat sinjal b'saħħtu ħafna illi l-kontabbiltà qed ninsistu dwarha, il-kontabbiltà ta' min għamel tant u tant ħsara lill-poplu Ukren fl-attakk inġust illi sar, it-tfal Ukreni li qed ikunu waħda mit-temi ewlenin tal-Presidenza tagħna. Fil-qalba tal-messaġġ ta' Dr. Abela f'Ruma, il-paċi fiċ-ċentru ta' kollox. Aħna dejjem minna u batna dan il-messaġġ il qudiem li ma nemnux fl-armamenti u fil-munizzjon bħala soluzzjoni imma fl-imbuttar il qudiem tal-paċi fit-taħdidiet madwar il-mejda tad-diplomazija biex kemm jista' jkun malajr inġibu tmiem dejjemi ta' din il-gwerra. Preżenti f'Ruma anke il-President Ukren Volodymyr Zelensky u martu Olena Zelenska. Fil-ftuħ tal-konferenza l-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni qalet li l-irkupru proċess diffiċli iżda opportunità. Zelensky qal li l-Ukrajna għandha bżonn Marshall Plan waqt il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ħabbret Fond Ewropew għall-Ukrajna u wedet li l-Ukrajna aktar minn 10 biljun euro għall-bini mill-ġdid tagħha. Fil-konferenza ħadu semm għal 5,000 ruħ, inkluż 2,000 rappreżentant ta' negozji billi l-investiment mal-privat qed jitqies bħala kruċjali fl-irkupru tal-Ukrajna. Jintemm hawnhekk il-ħamis wara nofsinhar l-impenn tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Ukraine Recovery Conference ġewwa Ruma, konferenza li hija raba' waħda tax-xorta tagħha billi ilha ssir darba kull sena fl-aħħar 4 snin mindu r-Russja invadiet lill-Ukrajna fi frar tal-2022. Il-konferenza qed issokta il-ġimgħa. Andrej Rossitto għal TVM News minn Ruma.